F'dan il-video ħanorikom kif tista' tfittex lezzjoni partikolari fuq is-sit tat-teleskola. Is-sit tat-teleskola huwa magħmul apposta biex ikun faċli kemm jista' jkun biex issib il-lezzjonijiet tat-attivitajiet u r-resorsi li qed tfittex biex tkun tista' tkompli l-istudju tiegħek mid-dar. Għalhekk waħda mill-iktar partijiet importanti tas-sistema tat-teleskola hija l-lesson selector jonkella l-lesson finder. Biex nagħmluha faċli kemm jista' jkun biex issib lezzjoni partikolari, għamilna proċess li jista' jsir fi tliet passi biss. L-ewwel pass huwa illi tagħżel il-livell tal-iskola ta' dik il-lezzjoni li qed tfittex. Fil-każ tagħna biex nieħdu eżempju, ħanfittxu lezzjoni tal-Year 7 Science. Mela fil-każ tiegħi biex nfittex lezzjoni tal-Year 7 Science, l-ewwel ħanidħol Middle School għax Year 7 qiegħda fil-Middle School, ovvjament fl-early years hemm Kinder 1 u Kinder 2, fil-primarja hemm Year 1 sa Year 6, Middle School hemm Year 7 u Year 8 u fis-sekondarja hemm min Year 9 sa Year 11. Mela fil-każ tiegħi li qed infittex Year 7 Science ħammur Middle School, nafas Next dak huwa l-ewwel pass, u mbagħad ħanażel is-sena li qed infittex la jeżilt Middle School għandi Year 7 u Year 8 li huma available biex nażel, fil-każ tiegħi ħanażel Year 7 għax tinfittex Year 7 Science, u l-aħħar pass huwa li nażel is-suġġett. F'dan il-każ, ovvjament, huwa Year 7 Science, però hawnhekk ħadd taraw li hawn l-għażla tas-suġġetti kollha tal-Year 7. Fil-każ tiegħi, Year 7 Science u nafas Finish. Hawnhekk ħajtellali l-lezzjonijiet kollha illi għandi available għal Year 7 Science. F'dan il-każ għaw tliet lezzjonijiet li huma available għal Year 7 Science, ovvjament meta tkunu qed taraw għandhom, dawn ħajkunu nbidlu u żdiedu. Biex nara lezzjoni partikolari, jiena nażel dik li rrid nara u ġast nagħmel View Lesson. Meta nagħmel View Lesson u nidħol fil-profil tal-lezzjoni, fit-teleskola rilevanti mis-suġġett dejjem ħanara l-istess layout quddiemi. It-titlu tal-lezzjoni min ikkontribwixxa din il-lezzjoni fit-teleskola, ifakruni għalliema suġġett din il-lezzjoni hija magħmula f'dan il-każ Year 7 Science u kemm din il-lezzjoni suppost iddum issir id-dar. Introduzzjoni qasira ta' x'qed nistenna minn din il-lezzjoni u mbagħad iktar l-isfel iktar passi dettaljati ta' kif nista' nagħmel din il-lezzjoni id-dar. Kif qed taraw il-profil tal-lezzjoni isfel huwa maqsum f'żewġ partijiet fil-lemin u fix-xelluk. Fuq in-naħa ta' tlemin ħansibu r-riżorsi kollha li għandna bżonn biex nagħmlu din il-lezzjoni d-dar. Fil-fatt hawnhekk jiena nista' nara xi stampi li l-edukatur qabbina ma' din il-lezzjoni li għandi bżonn fl-ispjegazzjoni. Jekk irrid nipprintja din il-lezzjoni biex nara iktar tard jonkella fejn m'għandi aċċess għall-computer jew tagħmir elettroniku ieħor, hija faċli ħafna biex nipprintja l-lezzjoni bil-infas bottuna waħda. It-teleskola ttellalek mal-ewwel biex tkun tista' tipprintja l-lezzjoni bl-istruzzjonijiet kollha li għandek. Ovvjament, il-lezzjonijiet huma mamrin ukoll b'affarijiet interattivi bħal videos. Għalhekk aħna nagħtu l-parir biex il-lezzjonijiet dejjem jissegwuti minn fuq tagħmir elettroniku ħalli tkun tista' tagħmel użu mill-elementi interattivi li toffri s-sistema.